Fil-katekezi tagħna llum SSTA sejrin nkomplu nirriflettu dwar il-fidi. Ħadna sissa aspetti differenti dwar il-fidi bħala dik li verament tkun lajn ta' tiġdid fil-Knisja u dak li fil-Knisja jrid jiġġeded. F'kull mumenti SSTA ta' sfidi li l-Knisja jkollha bżonn tgħaddi minnhom minħabba ċirkustanzi differenti jew fi anfisha jew it-tibdiliet kbar li jsiru fid-dinja bħalma qed isir anke fi żminijietna aħna qegħdin ngħixu fi żminijiet fejn għandna paradigm shifts fis-soċjetà tagħna, ġifieri mhux bidliet marġinali, bidliet żgħar, imma għandna bidliet kbar, bidliet li l-eruq tas-soċjetà, il-social fabric tagħha, il-mod kif hija minsuġa s-soċjetà qiegħed jitbiddel SSTA u iktar ma jgħaddi żmien qiegħed jitbiddel b'tali mod illi bejn is-soċjetà kif qed torganizza lilha nfisha u dak li Alla jrid mill-bniedem inqas qegħdin jaqblu biex ngħidlek hemm affarijiet fiex jaqblu imma affarijiet li ma jaqblux bejn x'inhu l-pjan ta' Alla għall-umanità u x'inhu l-pjan tal-umanità li nfisha fi żminijietna qegħdin naraw diverġenzi kbar, jiġifieri realtajiet li huma tant u tant bil-maqlub ta' dak li Alla jrid mill-bniedem. F'ċirkostanzi bħal dawn aħna l-insar SSTA jridu niġġeddu fil-fidi tagħna. Rajna sissa kien duru dawra ta' fuq, rajna li dak li Alla joġob fil-qaddisin ta' qabilna x'aħna msejħim ġikun qaddisin hija r-realtà tal-fidi tagħhom. Imbagħad rajna kif ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu titkun relazzjoni ta' fidi. Rajna l-eżempju ta' Marija u Giuseppe bħala modelli tal-fidi. Rajna l-fidi anka bħala l-kmandament ta' Ġesu maquda ħaġa waħda fl-imħabba. Rajna anka l-fidi bħala is-sejħa li Ġesu jagħmlilna biex nemnu u rajna anka l-istess ħin is-sejħa tal-Knisja tal-bidu għall-fidi. Imbagħad rajna il-bżonn tal-fidi għas-salvazzjoni. Illum sejrin nirriflettu ftit minn aspett ieħor. F'dal-katekeżijiet qed nieħu aspetti differenti. L-klim issu isna qegħdin naraw diamant minn aspetti differenti. L-aspett tal-lum se jkun illi kif l-iskop tal-evanġelizzazzjoni irid iwassal biex in-nies jemmnu f'Ġesu. L-iskop tal-evanġelizzazzjoni huwa l-ubbidjenza tal-fidi. Ħanibdu b'silti differenti kif nagħmlu SSTA f'dal-programm u nħeġġiġkom ħafna sabiex dejjem ikollkom il-Bibbja magħkom. Meta tisimgħu lili dejjem isni jkollkom il-kelma tal-Alla magħkom u nibqa' nirrepetiha sakemm indejjaqkom u tidħol f'qalbkom u tikkonvinċikom xi darba illi aħna rridu noħorġu minn dan l-as spiritwali li għandna fil-Knisja Kattolika f'Malta illi maħniex intaċ mal-kelma tal-Alla. Il-Bibbja ma nafuwiex. Aħna nsara kattoliċi immorru l-quddis il-ħadd minn għadu jmur imma mbagħad il-kelma tal-Alla id-dar ma niftħuwiex, mhijiex fidejna, ma naqrawiex aħna, ma nitolbux biha, ma nistudjawiex. SSTA ma nistax ikun fi żminijietna nkunu insara kattoliċi mingħajr ma nafu l-kelma tal-Alla. Qed nagħmel enfasi insara kattoliċi, għandi kuntatt sabiħ irrid ngħid ma' insara mhumiex kattoliċi, insara evanġeliċi, insara pentekostali, insara ortodossi. U b'mod speċjali hekk ħutna insara evanġeliċi pentekostali qiegħda biex ngħidlek f'demmhom il-kelma tal-Alla. U nweġġa meta nara insara li kienu kattoliċi jgħidlek jien m'għadniex kattoliku fader, mort issa ma' Knisja Evanġelika, ma' Knisja Pentekostali. Nweġġa nismagħhom jgħidulek issa jien hemmhekk skoprejt il-Bibbja fader. Allura ngħid aħna fil-Knisja Kattolika x'qegħdin nagħmlu, x'qed nagħtuhom lin-nies. Irid ikun eżami ta' kuxjenza, iva anke dawn l-affarijiet u ma nibżgħux ngħiduhom għax inkella kollox jibqa' kif inhu. Aħna hekk anke fil-Knisja laqdiet il-movimenti, il-parroċċji tagħna, l-gruppi tal-Knisja, dawk li huma madwar il-kappillan, il-kunsilli pastorali parrokjali. Fejn qiegħda l-kelma tal-Alla? Fejn hija l-kelma tal-Alla fil-ħajja tagħna? Aħna s-saċerdoti kemm qegħdin nagħllmu l-kelma mhux l-istejjer u ma nafxiex il-kelma tal-Alla. Kemm qegħdin inħeġġu l-poplu tal-Alla, l-kelma tal-Alla kemm fin-nies,
kemm aħna għandna dallaċ aħna stess l-ewwel qassisin stess biex nitħabbu mal-kelma, biex nagħtu l-kelma, kemm hija verament fiċ-ċentru tal-ħajjitna, kemm inqattaw ħin mal-kelma, sempliċiment naqrawha, nistudjaw kummentarju fuqha, nitħabbu magħha, nħalluha tkellimna, nħalluha tfejjaqna, tilliberana, żarbana, tibnina, tqawwina, tigbidana. Il-kelma tal-eżisti hija l-ikel tagħna, aħna l-insara Kattoliċi għamilna enfasi fuq l-Ewkaristija u tajjeb għax hija il-ġisem u d-dem tal-mulej. Pero nfakkarkom li l-Knisja eżistija fil-Konċilju Vatikani II biex ngħidlek kważi poġġiet fuq stess livell l-Ewkaristija u l-kelma talla. Huma żewġ imwejjed għalhekk il-quddiesa magħmula minn dawn iż-żewġ taqsimiet, il-liturġija tal-kelma u l-liturġija tal-Ewkaristija. U mhux waħda importanti iktar minn oħra. It-tnejn għandna bżonnhom. Meta nagħmlu l-enfasi fuq l-Ewkaristija biss inkunu żbaljati bħala nsara Kattoliċi. Nkunu żbaljati. Għaliex irridu noħdu b'mod sħiħ dak li tagħna Ġesu. Sfortunatament, ħutna nsar evanġeliċi pentekostali jenfatizzaw il-kelma. Mhux daqstant l-Ewkaristija, ħut laqas jemnu fl-Ewkaristija kif suppost huwa twemmin fil-preżenza ta' Ġesu, ġifieri dak huwa żball minna oħra, ma issa aħna wkoll ħanna żball minnaħa tagħna xi drabi. Mhuwiex żball fit-teoloġija tagħna għalina l-Kattoliċi x'il-Knisja tagħti l-importanza l-kelma tal-lem huwa xi drabi żball pastorali, żbar spiritwali, li anke l-ħajja spiritwali tagħna nibnuha fuq devozzjonijiet li m'għandi xejn kontrihom, assolutament. Imma id-devozzjonijiet u għandna tant devozzjonijiet mhux ħansemmi biex ħadd ma jaħseb li qed ngħid għal xi ħaġa partikolari. Imma daw id-devozzjonijiet huma x'inhuma ma jieħdux post il-kelma ta' Alla. Eżisti, għandna bżonn konverżjoni lejn il-kelma. Konverżjoni lejn il-kelma. Damtejn fit-tul biex nagħtikom ċans iġibu l-Bibja ħdejkom jekk mhijiex, nittama li għamiltuha. Għax xi drabi għandna dan l-ass anke biex naqalgħu il-kelma jekk għandna l-Bibja biex naqalgħuha mill-librerija. Ejja, kuraġġ. Sibuha. Iftħu littra lir-Rumani li tiġi wara ktib tal-Atti tal-Apostli fit-Testament il-Ġdid, kapitlu 1 vers 5. U ħanaraw hawnhekk Pawlu kif jibda dil-littra. Bih għal Ġesu aħna rċevejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi il-bnedmin fost il-ġnus kollha għal-ġieħ ta' ismu. Mela, ħanġi naqrawa. Bih aħna rċevejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi l-bnedmin fost il-ġnus kollha għal-ġieħ ta' ismu. Hawnhekk eżisti b'mod sempliċi għandna hekk definizzjoni ta' Pawlu x'inhu l-iskop ta' l-evanġelizzazzjoni li hawnhekk isejħilha il-grazzja tal-appostolat, il-grazzja li tkun apostlu, il-grazzja li tevanġelizza. L-ħagġija grazzja mela tevanġelizza, ma mhux tant ħan nitkellem fuq il-grazzja li tevanġelizza, ma fuq l-iskop tal-evanġelizzazzjoni. Xejn li huwa Pawlu biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi. Dinha qed nagħmilha enfasi eżisti. L-iskop tal-evanġelizzazzjoni li aħna nwasslu n-nies biex jemmnu f'Ġesu. U jemmnu f'Ġesu jfisser illi jobdu il-kelma tiegħu dik hija l-ubbidjenza tal-fidi. Qed ngħidana li xi drabi meta nitkellmu minn evanġelizzazzjoni sinċerament fl-imħuħ ta' wħud ma nafx xi konna f'moħħna. Li ngħidu l-evanġelizzazzjoni mhux sempliċiment hekk li ġifieri l-iskop tagħna x'irid ikun li waslu nies li jemmnu, mhux sempliċiment li nagħmlu xi ħaġa tajba. Nixtieq niftifmuni tajjeb fuq li ħanejt anke l-karità fiha nfisha kemm sabiħa l-karità u jalla jkollna aktar karità fil-Knisja. Kemm huma sbieħ l-istituzzjonijiet tal-Knisja tal-karità, l-istituzzjonijiet għal-homeless, l-istituzzjonijiet għat-tfal, l-istituzzjonijiet għall-anzjani, l-istituzzjonijiet għal-drogati, servizzi oħrajn tal-Knisja fejn jitlu l-problemi ta' żwieġ, fejn jitlu addictions bħal mumma l-alkohol, l-lob tal-flus, counseling għal-miżżewġin, għaż-żgħażagħ kemm għandha servizzi l-Knisja? Bruxmata. Xi drabi jeżisti però bħala Knisja irridu noqogħdu attenti. Għaliex qed nirriskjaw anke l-Knisja f'Malta
illi nsiru istituzzjoni li tagħti servizzi u mhux komunità li tgħin in-nies jemmnu f'Ġesu Kristu. Ħanerġa' ngħid eżistijaj ngħidha b'konvinzjoni anke kuħud forsi turtaw ruħkom. Il-Knisja f'Malta qed tirriskja li ssir istituzzjoni li tagħti servizzi tajbin kemm huma tajbin għal minnu fil-bżonn u fqir eċetera, imma mhux li tkun komunità ta' aħwa, komunità ta' mħabba li twassal għal fidi f'Sidna Ġesu Kristu. X'qed nifhem biha di? Għaliex l-evanġelizzazzjoni jekk naħsbu l-evanġelizzaw fisser sempliċement li ngħinu n-nies, imma aħna eżisti ma ngħinuhom bil-karità kollha. Imma l-iskop tal-Knisja ma jaqafx hemmhekk. L-iskop tal-Knisja f'kull ma tagħmel u biex tgħin in-nies jemmnu f'Ġesu. Jekk inti qed f'parroċċja u qiegħed fil-kummissjoni djakonija, qiegħed hemm biex taqdi l-fqir u l-batut tal-parroċċja, mhux biex tieqaf biss fuq il-karità, imma biex minn hemmhekk twassal ukoll għal fidi f'Ġesu. Xi drabi aħna qegħdin nimmissjaw din il-ħaġa. Ngħinu li drogati biex jgħixu ħajja aħjar, joħorġu mill-vizzju ta' droga. Tajjeb, għatta karità, servizz uman kbir. Imma aħna dak l-iskop tal-Knisja, dak ma jistax jagħmlu l-gvern b'nies tajbin professjonisti bħal manda l-Knisja, ma x'differenza jkun hemm allura bej programm li tagħti l-Knisja u programm li jagħti l-gvern. Propju għaliex il-programm tal-Knisja rid ikun li jgħin dawn iż-żgħażagħ qed nagħti eżempju ta' biex jemmnu f'Ġesu. L-istess hija l-kwistjoni tal-iskejjel tal-Knisja. Eżisti. Aħna n-nies għaliex jibgħatu t-tfal tagħhom fl-iskejjel tal-Knisja. Għaliex hemm livell ta' edukazzjoni aħjar, semaj anke tal-gvern għandu jkun aħjar għax it-tfal ħaqhom l-istess livell ta' edukazzjoni. Mhux minn forsi affordi jħallas jieħu iktar u għax tal-gvern għax bejn jieħdu inqas jekk dik il-mentalità hija mentalità żbaljata. L-iskejjel tal-gvern għandhom ikunu up to standards għax kull tifel u kull tifla għandu dritt għall-edukazzjoni u edukazzjoni tajba. Id-differenza fi skola tal-Knisja x'għandha tkun? Propju mhux sempliċement l-edukazzjoni, imma anke li twassal l-tfal li jemmnu f'Ġesu. Hija identità partikolari. L-istess il-counseling li nagħtu l-miżżewġin fil-Knisja. Jistgħu jieħdu counseling minn nies li mhumiex insara u jgħinuhom ta' vera. Però aħna bħala Knisja bħala nsara l-iskop tagħna jmur pass il qudiem illi anka fil-problemi ta' żwieġ ngħinuhom poġġu l-fiduċja tagħhom f'Ġesu u jkun mument ta' fidi, mhux sempliċement mument ta' kriżi li rridajnuna umana psikoloġika u nifqu hemm. Min jiġi għas-servizzi tal-Knisja irid ikun jaf x'qed jistenna. Il-Knisja hija dwar Ġesu, the church is about Jesus. Sfortunatament aħna dan qiegħed jintilef. Nifqu fuq il-livell uman u nifqu hemmhekk. Nafx qed ngħid eżistih. U mingħajr ma nindunaw aħna stess fil-Knisja qegħdin nikkontribwixxu għal għamla ta' Knisja fiha nfisha aktar sekularizzata. Fejn Ġesu mhux fiċ-ċentru ma noħdux bi kbira li ngħiduha tagħdi. Illi ngħidu li anka fil-Knisja xi drabi Ġesu mhuwiex fiċ-ċentru. Niddialogaw kemm trid. Nibdew mill-livell uman kemm trid, kemm hemm bżonn. Indumu fuq dak il-livell kemm hemm bżonn. Imma f'qalbna t-target ikun li nwasslu n-nies għal Ġesu. Il-grazzja tal-appostolat ġiet mogħtija għalinna biex inwasslu n-nies għall-ubidjenza tal-fidi. Imma din tkun ċara. Kull ma jsir fil-Knisja, kull ħidma tal-Knisja biex twassal in-nies għand Ġesu. Eżistijaj, jekk din ma tkunx ċara fil-qalb tagħna, jekk din ma tkunx ċara fil-moħħ tagħna, jekk din ma tbaqbaqx ġewwa fina, allura għandna problemi seri.
nkunu l-Knisja nitrasformawha f'istituzzjonijiet ta' karità u li tagħmel il-ġid u nifqu hemm. Frankament eżisti is-soċjetà ċivili dak li trid mill-Knisja. Is-soċjetà ċivili llum il-ġurnata taċċetta l-Knisja biss fejn il-Knisja qed tagħmel il-ġid uman fis-soċjetà. Imma fejn il-Knisja qed titkellem minn Kristu, minn dwar il-pjan ta' Alla għaż-żwieġ, għall-familja, għas-sesswalità tal-bniedem, għall-ekonomija, għall-ambjent, kif il-Knisja tibda titkellem fuq dawn l-affarijiet anke mill-puntu di vista espliċitu nisrani, allura hemmhekk jibdew l-irwiefen kollha. Sakemm nagħmlu l-karità u ngħinu n-nies mhux problema. Il-gvern jiffinanzja, eċetera, eċetera, eċetera. Imma mbagħad kif nitkellmu fuq l-affarijiet purament ta' Ġesu, hemmhekk ħolxalek u ġib iż-żejt. U ħafna drabi huma l-istess persuni li l-Knisja ċabxpula meta tagħmel il-karità imma ċabxpula meta titkellem fuq Ġesu. Jew ċabxpula billi l-attakki jew nkella billi marġinawha jew nkella b'silenzju. Eżisti, aħna nistu naqgħu fix-xibka li biex inkunu Knisja aċċettata fis-soċjetà tagħna, allura aħna nifqu wkoll fuq dak li s-soċjetà trid mill-Knisja, sempliċement l-għajnuna. Imma ma nwaslux il-Ġesu, eżisti, din mhix il-Knisja tal-bidu u mhix il-Knisja ta' Ġesu Kristu. Il-Knisja teżisti biex tevanġelizza, jgħidilna Pawlu 6 fl-Evanġelju Nuzzjandi. U li tevanġelizza skont Pawlu hija biex jwasslu għall-ubidjenza tal-fidi. San Pawlu mhux biss jibda l-ittra lir-Rumani kap 1 vers 5, ma kisibu sal-eluq tal-ittra Rumani kapitlu 16 vrus 26 u 27, allura li l-aħħar tal-ittra Rumani, Pawlu jgħidha l-kliem. Lil dan Alla li jissa rivelanna dan il-misteru, ġifir il-misteru ta' Ġesu li ġi mhux bis-salluti ma ġi anke għal min mhux ludi. U warfu l-ġnus bil-kidba tal-profeti skont l-ordni tiegħu Alla ta' dejjem biex iwassalkom għall-ubidjenza tal-fidi. Lil dan Alla waħdu fil-glorja għal dejjem ta' dejjem Ġesu Kristu. Amen. Pawlu jibda l-ittra l-Rumani u jalaqa b'din il-ħtieġa li Alla permezz tal-apostli, permezz tal-Knisja, permezz tal-missjonari, permezz tal-evanġelizzaturi, irid wassal in-nies għall-ubidjenza tal-fidi. Insibuha fil-bidu tal-ittra u jagħlaq bl-ittra, u mbagħad insibuha anke matul l-ittra lir-Rumani. U din għal-fatt li tinsab fil-bidu fl-aħħar isab bħal sandwich. Sandwich għandek biċċa ħobs fuq, biċċa ħobs isfel u l-milli fin-nofs. Isu Pawlu qed jgħidilna isma' kull ma tagħmlu il-bidu u t-tmiem irid ikun il-fidi. L-iskop għalfej il-Knisja tibda tagħmel xi ħaġa u l-iskop għalfej il-Knisja tittilħaq u propju li twassal in-nies biex jemmnu f'Ġesu. Kull ma jiġi in between fin-nofs huwa in between ta' dir-realtà. U aħna rridu nistaqsu jekk kull bidu ta' proġett fil-Knisja imqar biċċa pittura ta' fil-Knisja. B'x'inhu l-iskop tagħha? Biex noqogħdu nonfqu l-flus? Biex noqogħdu nsappu t-tempji tagħna? Biex noqogħdu nagħtu l-fama l-artisti minn fuq dar il-Knisja, x'inhu l-iskop tagħna? Aspett kulturali biss u nifqu hemm? Għandu valur fih innifsu dak ukoll, imma Knisja lek teżisti? Jew anke biex permezz tal-arti in-nies jistgħu jemmnu Ġesu. U dan hu verament l-iskop tagħna? Għax dawn l-affarijiet jistgħu jkunu momenti ta' vanaglorja fil-Knisja. Daw jistgħu jkunu l-momenti fejn aħna flok impoġġu l-Ġesu fiċ-ċentru, allura l-fidi, impoġġu l-bniedem fiċ-ċentru eżistijaj. U fil-Knisja aħna għandna ħafna minn dan id-dnub. Għandna ħafna dan id-dnub tal-vanaglorja. San Pawl, fil-vers li qrajtilkom Rumani 1:5, meta jitkellem l-ubbiljenza tal-bnedmin fost il-ġnus kollha, għaliex għal-ġieħ ta' ismu. Biex jiġi glorifikat Ġesu, mhux biex jiġi glorifikat il-bniedem. Dak li għad-dinja u aċċettabbli il-glorja tal-bniedem fil-Knisja mhuwiex. Fis-saltna tal-Alla mhuwiex. Fis-saltna tal-Alla l-ebda bniedem ma jista' jglorifika lilu nnifsu. Imma kemm affarijiet eżisti jsiru fil-Knisja illi ma jsirux bl-intenzjoni li tingħata glorja lill-Alla. Kemm nispiċċaw nippromovu l-bniedem. Kemm nispiċċaw nippromovu l-opri ta' jdejna.
U meta nagħmlu hekk eżistijaj ħadd ma jieħu għalih. Kull ma nagħmlu fil-Knisja jsir idolatrija. Għax nibdew naduraw ix-xogħol ta' jdejna anke jekk minn barra faċċata jkollna ta' Ġesu imma ma jkollniex ir-realtà ta' Ġesu fil-verità. U dan nindunaw jekk hux vera eżistili qed ngħid jien meta ngħaddu miż-żmien tal-prova. Meta nibdew nisimgħu ħafna kummenti għax dak li nagħmel jien mhux apprezzat, fejn l-intenzjoni tiegħek? Vera tħossha meta dak li għamil fil-Knisja mhux apprezzat, inta min għamilta? Għall-kappellan? Għall-isqof? Għall-papa? Biex tidher? Għall-aħbarijiet? Għall-news? Għall-kunsil parrokjali? Biex ġibu ismek fuq il-fuljet? Biex jagħmlek xerħama fil-Knisja? Fil-każ nagħmel xejta. Il-Knisja mhix il-post biex tiglorifika lilek innifsek. Żarma. Indem u konverti minn da dnub li hemm fik. Int min int. Knisja l-post fej Alla huwa glorifikat. Fej il-bniedem irid jiċċekken. Kif jgħid il-Battista. Niċkien jien u jikberu. Kif jgħid Ġesu nnifsu min jitkabbar jiċċekken, min jiċċekken jitkabbar. Min hemmhekk iridu nitilqu jekk aħna rridu nwasslu l-oħrajn għall-fidi. Inkella kull ma nagħmlu ninqdew bil-Knisja biex nipromovu lilna nfusna. Int min int tista' tkun is-saċerdot, il-kappellan, reliġjuż, int min int superior ta' komunità. Ninqdew bl-affarijiet ta' Alla biex nipromovu lilna nfusna, id-don tagħna, ismi, wiċċi, lili. Eżisti, u mhix faċli x'din hija tentazzjoni tal-bniedem kontinwa li glorifika lilu nnifsu. Pawlu hekk fil-Littera Romani jagħmilha ċara il-bniedem dan hu dnub tiegħu li flok jagħti glorja lil Alla jiftaħar bih innifsu. U din nuqqas ta' fidi mhux ubbidjenza ta' fidi. Ma Pawlu jibda minn hemm, jibda mill-fidi u kollox iwassal għall-fidi. Eżisti anka il-Vanġeli. Il-Vanġeli għalfejn jinketbu. Għalfejn nkunu meħtla tal-kelma tal-Alla biex noqogħdu nistudjawha fi anfisha nkunu nafu eżattament kull kelma bil-Grieku bil-Ebraj xi tfisser. Ċertament dan jgħinna. Però San Ġwan kapitlu 20 vers 31 xejdilna. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu l-Ġesu l-Messija li ben Alla u biex bitwemmin tagħkom il-kolkom il-ħajja f'ismu. Dawn inkitbu biex intom temnu. Eżisti anka l-Vanġelu, aħna wkoll mill-Vanġelu nistgħu nagħmlu ktib ta' studju. Jista' jkun l-ikbarati li jaf il-Vanġelu bl-ament, jaf l-aqwa studji tiegħu, ma jkun tilef l-iskop għax il-Vanġel inkitbu biex aħna nemmnu f'Ġesu. L-istess anka l-predikazzjoni tagħna aħna ma nippredikawx biex nagħlmu lin-nies biex ikunu jafu t-test tal-Bibja fih innifsu. Għalhekk l-umilijiet tagħna m'għandux ikunu xi umilijiet ta' eżiġeżi, imma rridu jwasslu għal fidi f'Ġesu. Eżortazzjoni permezz tal-kelma tal-Alla, jew nħallu l-istess kelma teżortana. Imma inwasslu għal fidi sħiħa fi Kristu. Fi Kristu, eżistijaj. Anke meta naqbdu l-kelma tal-Alla. Ma xi kontant milek ma nifhimx kollox. Vera, hemm bżonn min jgħallimna ċerti affarijiet. Però tinsewx li l-Ispirtu Santu anke jgħinna. U jagħtik dak li għandek bżonn mill-kelma biex temmen f'Ġesu f'dak il-mument, f'dik is-sekonda, f'dik il-ġurnata, f'dik is-sija, f'dik iċ-ċirkustanza ta' ħajtek. Ejjew ngħixu anke nersqu lejn il-kelma tal-Alla b'din il-fidi, mhux b'attitudni intellettwali li l-kelma tal-Alla ġibnija xi drabi oġġett ta' studju nifqu hemm anke l-lezzju divini tagħna, l-gruppi tal-parroċċja tal-kelma tal-Alla, Bible study groups, huma kollha tajbin. U l-aspett akademiku għandna bżonnu x'inkella l-kelma tal-Alla nġibuha tfisser dak li aħna rriduha tfisser u nisbaljaw. Però laqas nistgħu nifqu fuq dak il-livell. Titwassalna mhux għal diskussjoni imma twemmin. Xi drabi aħna eżistijaj mill-kelma tal-Alla permettu li l-espressjoni qed nagħmlu xara bank anke fil-Knisja xi drabi. Niddiskutuha. Il-kelma tal-Alla miktuba biex nemnuha. Mhux għad-diskussjoni tagħna eżistijaj. Infaqruha l-kelma meta nagħmluha tibda diskussjoni. Aħna nafu rridu nsiru nafu l-kelma biex insiru nafu l-awtur tal-kelma. Alla l-imbierek. Tant qaddisin eżistijaj resqu lej l-kelma biex jisiru jafu l-Ġesu. Mhux biex jintilfu f'diskussjonijiet interminabbli dwar il-kelma tal-Alla. Nerġa' ngħid, l-istudju akademiku huwa bżonn już,
pero mhux biex nifqu fuqu, nkunu fallejna. Inħeġġiġkom eżisti mela jew nirrealizzaw netlu fil-fond ta' qalbna. Mu speċjali aħna l-koll li b'xi mod jew ieħor imsejħin biex nevanġelizzaw. Jew kif jgħid Pawlu irċevejna l-grazzja tal-appostolat, lajċi impenjati li mamdin kollha reliġjużi, s-saċerdoti, l-isfijiet, aħna minn aħna. Jew nagħlqu b'dan il-vers li sbdejna bih, Rumani kap 1 vers 5. Aħna rċevejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi il-bnedmin fost il-ġnus kollha għal ġieħ ta' ismu.